Il-Qorti sabet biżejjed provi biex il-ħames aħwa tan-negozjant taż-żejt George Farrugia jitqiegħdu taħt kap ta' akkuża. Il-ħamis xed George Farrugia li insista li ħutu kienu konxi b'dak kollu li kien jagħmel hu biex il-kumpanija tagħhom tirbaħ kuntratti mill-Lene Malta. George Farrugia li nata l-proklama mill-Gvern ta' Lorenz Gonzi qal li fost l-oħrajn ħutu kienu jafu li nnegozja mal-eks direttur tal-Lene Malta Petroleum Division Alfred Mallija biex jaqsmu bejniethom il-profitti. Saħansitra allega kif wieħed minn ħutu marmijaw fl-uffiċċju ta' Mallija biex jaddilu xi pagamenti. George Farrugia qal li kien informa wkoll il-ħutu rigward il-ftehim li huwa għamel ma' Frank Sammut dak iż-żmien iċ-chairman tal-MOBC, ftehim li fost oħrajn kien jikkonsisti f'pagamenti ta' karozza. George Farrugia qal li wħud mill-pagamenti kienu jinħarġu minn ċekkijiet fisem il-kontijiet tal-kumpanija tagħhom Power Plan Limited. Ħafna miċ-ċekkijiet kien jew jiffirmu jew inkella ħutu Xavier jew Antwan. Fil-qorti kompla jgħid kif l-awditur tal-kumpanija tagħhom qallu li ma setgħux jibqgħu joħorġu ċekkijiet mingħajr invoices. Żied li kien wara dan li hu tkellem ma' ħutu dwar jekk dan it-tixħim għandu xi kompli jsir. Meta l-qorti staqsiet f'kemm flus jissarraf dan kollu, Farrugia qal il-kumpanija Icon ħalset madwar €9,000,000 lil Sammut u lil Tankred Tabone u iktar minn €90,000 tħallsu lil Alfred Mallija u Tarċiso mifsud mill-kontijiet tal-Power Plant.